Permezz tal-baġit li ppreżenta l-Gvern se tkun qed terġa' tinbena fiduċja għal dawk li jridu jinvestu f'pajjiżna bir-riżultat li jinħolqu iktar impjiegi u xogħol fil-pajjiż. B'sens ta' direzzjoni li għandu dan il-Gvern il-wedi li saru lill-elettorat se jkun qed jissarfu f'riżultati pożittivi. Għal dan id-deputat Prim Ministru Louis Grech waqt intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu. Louis Grech qalli għalkemm il-Gvern wiret problemi kbar minn amministrazzjoni preċedenti bl-ogħla rata ta' deficit ta' kull żmien u dejn ta' kważi biljun euro fl-Malta, dan il-Gvern xorta waħda għandu direzzjoni li se tqajjem il-Malta fuq saqajja. Se tkun qed tinżamm il-weda tar-roħs fit-tariffi tad-dawl u l-ilma u bit-tnaqqis fid-deficit se nkunu qed nilħqu dawn il-miri sostna d-deputat Prim Ministru. Meta tolqod dak iż-żewġ miri fundamentali, ġifieri id-deficit li semmejt qabel, u kemm anki tnaqqis tat-tariffi, allura dan huwa juri biċċar id-direzzjoni li aħna qed nieħdu. Louis Grech qal li l-Gvern huwa konfidenti li ser jilħaq il-miri tiegħu anke f'dak li għandu x'jaqsam mad-deficit fejn il-Gvern qed jippjana li minn 2.7% dan jinżel għal saħansitra 2.1%. Id-deputat Prim Ministru qal li dan ma kienx biss baġit li se jtejjeb is-sitwazzjoni preżenti tal-pajjiż, iżda jħares lejn il-futur. Għax nafu li eventwalment aħna maħniex qed naraw il-dimensjoni ekonomika jew soċjali għal mument biss, però aħna rridu li finalment nindirizzaw daw l-issues għal ġenerazzjoni futuri. U aħna qed naraw il-budget kontra kif kien isir qabel b'dimensjoni fit-tul. Dwar l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment, id-deputat Prim Ministru Louis Grech sostna li la darba ċittadini kellhom tħassib fil-klawżola ta' segretezza, il-Gvern indirizza dan it-tħassib u kien għalhekk li se jieħu azzjoni u jgħid min huma dawk li se jieħdu ċittadinanza b'investiment. Aħna l-ewwel responsabilità, l-ewwel priorità tagħna hija intom iċ-ċittadini. Allura meta indunajna bekk aħna ħadna deċiżjoni illi wieħed irid jindirizza da tħassib li kien hemm u fil-fatt mhux indirizzajna biss imma aġixxejna u għadna jekk din hija l-prijorità tan-nies, jekk din dan it-tħassib huwa tħassib l-ikbar tħassib li kien hemm, aħna neħħejni għax darilna li jekk għandna nagħmlu. Id-deputat Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-Parlament u r-riforma li se jkun qed jindirizza l-Gvern biex itejjeb il-ħidma parlamentari. Fost ir-riformi proposti hemm dawk li deputati parlamentari jitħallsu skont l-attendenza tagħhom fil-Parlament. Riformi li ħajeffettwaw ix-xogħol tal-Parlament fit-tul u waħda mir-riformi ovvjament li aħna tajna kienet il-riforma fejn għandha x'taqsam li għadna l-ewwel li maħniex ħanieħdu s-salarju ta' 500 euro żieda tiftakar dak Però għadna wkoll li aħna rridu li il-remunerazzjoni li naqalaw bħala membri parlamentari tkun maquda mal-preżenza tagħna fil-Parlament kemm nattent mal-attendenza tagħna. Id-deputat Prim Ministru temm jgħid li fis-Summit Ewropew li ser jitlaqqax xahar id-dieħel se tkun indirizzata l-kwistjoni tal-immigrazzjoni grazzi għall-impenn tal-Gvern Malti li jtella l fuq din il-kwistjoni fuq l-aġenda Ewropea.